L-exit strategy minn din is-sitwazzjoni hija meta inti jkollok tilqima li tkun effettiva u li jkollna tilqima għal kulħadd. Kliem is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci f'intervista ma' Net News hekk kif fl-aħħar 24 siegħa ma kienu rrappurtati ebda każijiet ġodda ta' coronavirus u għalhekk il-każi attivi f'Malta jibqgħu 4. F'intervista ma' dan l-istazzjon, il-Professur Gauci sostniet li hemm diversi kumpaniji li avvanzaw fir-riċerka biex ikollna tilqima kontra l-COVID-19. Charmaine Gauci spjegatilna kif l-R-factor il-ġimgħa l-oħra kien jinsab fil-livell ta' 0.3. Iżda dan mistennijiet la xi ftit fil-jiem li ġejjin hekk kif din il-ġimgħa kienu diġà rreġistrati 3 każi ġodda pożittivi. Però tistqar li sakemm l-R-factor jibqa' taħt il-wieħed dan ifisser li t-tixrid tal-coronavirus ikun taħt kontroll. Il-Professur Gauci qalet li dan huwa virus li għadna qed nitalmu fuqu. Fil-fatt minn studju li qed isir jidher l-immunità għalih iddum biss għal ftit ġimgħat. Qegħdin naraw propju minn dawk in-nies li kienu pożittivi, qegħdin naraw li hemm numru ta' nies li jiżviluppaw l-antibodies kontra dan il-virus. Imma dawk li jiżviluppaw dawn l-antibodies ħafna drabi ma jdumux hemmhekk, bħed ieħor idumu xi xahrejn. Però li nafu wkoll hija li qed naraw li dawk in-nies li diġà kienu mardu b'dan il-virus, ir-rata ta' reinfezzjoni ġifieri jerġa' jaqbadhom dan il-virus huwa baxx ħafna. Fuq il-ftuħ tal-ajruport hija qalet li minn mindu dan reġa' fetaħ il-bibien tiegħu biex nilqgħu t-turisti kellna biss numru żgħar ta' persuni li ttestjaw pożittivi. Għalhekk hija tappella lil dawk li jkunu se jsifru biex jibqgħu jieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa. Mill-31 ta' Lulju l-Air Malta se tkun qed iżżid titjiriet lejn it-Tuneżija. Intant, għalkemm minn studju internazzjonali ħareġ li dan il-virus qed iħalli effetti fit-tul fuq persuni li jkunu pożittivi fosthom sola persistenti, jidher li f'pajjiżna ma kienu rrappurtati ebda każi simili. Aħna mill-każijiet li kellna niftakru li l-maġġor parti tal-każijiet kienu każijiet li kellhom sintomi li kienu minima ħafna, però ma rajniex li kien hemm nies li kellhom dawn il-long term symptoms bħal qegħdin jaraw barra. Rigward l-iskejjel, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika tisħaq li huwa importanti ferm li jibqgħu jittieħdu l-prekawzjonijiet li bħalissa qed jittieħdu skola sajf, fejn mhux esklusi dawn il-miżuri jibqgħu fis-seħħ meta terġa' tibda sena skolastika ġdida f'Settembru. Bħala protokolls li għamilna huwa li inti t-tfal kemm jista' jkun ikunu cohorted flimkien fil-klassi ta' tfal ma toqgħodx titbiddel u anke jekk dawn ħajħorġu fil-break huma ma jitħaltux ma' tfal oħra. Ħalli jekk inti jkollok każ għal-maġġarra pereżempju, allura hemmhekk inti n-numru ta' tfal li jistgħu kienu esposti għal din it-tifla l-oħra, hemmhekk ikunu kemm jista' jkun ftit. U allura inti n-nies affettwati ħajkun inqas. U kif qed jiżdiedu l-attivitajiet tal-massa jibqa' l-appell għal responsabilità minn kulħadd. Dawk in-nies speċjalment li huma anzjani jew inkella għandhom xi mart kroniku, dejjem għandhom joqogħdu attenti f'postijiet fejn imorru kemm jista' jkun jevitaw li jkunu jistgħu jiltaqgħu ma' ħafna nies li jista' jkollhom il-virus u allura jgħaddih lil ħadd ieħor. Għaliex hawnhekk iridu niftakru wkoll li inti għandek il-persuni li jista' ma jkollhom l-ebda sintomi allura ma jkunux jafu u xorta jkunu qegħdin jitrasmettu għal ħadd ieħor. Ma jinqosx ukoll l-appell tal-Professur Gauci sabiex kulħadd jibqa' kawt għas sakemm ma jkunx hawn vaċċin illi jaħdem, il-virus jibqa' magħna. Nibqgħu safe u nibqgħu nieħdu ħsieb lil nafusna u l-mezzi ta' mitigazzjoni u ta' prevenzjoni li għandna nibqgħu nużawhom. Marja Franca Lanza, għan Net News.